Mawċin, nilqawkom għal messaġġ ieħor mill-kelma tal-Mulej. Ħankomplu it-tieni messaġġ fuq l-aħħar ta' żminijiet. It-tieni messaġġ fuq l-aħħar ta' żminijiet. Grazzi Ġesu. Amen. Ejja nitolbu flimkien. Eża saħwa. Iftaħ qalbek għal-kelma tal-Mulej għax hemm ħafna xi tajt fuq dak li ħaniddiskutu l-lejla fuqu. Żgur mhux ħallestuh, imma ħajkonna daqsxejn idea ċara fuq dak li ħaniddiskutu. Missieq Qaddis. Tkellem inti bil-fom tiegħi Mulej permezz tal-kelma qaddisa tiegħek u l-Ispirtu Santu. Allimna għatina revelazzjoni u għatina qalb għalik tas-sew. Qalb għaċċana bil-ġuħ għalik għal-verità. Fi żminijiet li aħna din ngħixu Mulej għatina l-grazzja biex ma naljenawx ruħna, ma niżvijawx, ma nibqgħu bajnejna affokati fuqek. F'dak kollu li tiġri madwar id-dinja, Mulej aħna nħarsu lejk u nistennew il-miġja tiegħek u l-ħatfa tiegħek tal-Knisja tiegħek, tal-poplu tiegħek li l-weda tiegħna u li nidħlu fil-ġenna miegħek fil-ħatfa tal-Knisja ma' Kristu Ġesu. Spiritu Santu mexxina int u glorifika l-isem qaddis tiegħek Ġesu. Amen u amen, amen. Amen. Alleluja. Okay, morru fi ktieb ta' l-ewwel Tessalonikin. Illum ħanibda it-tieni messaġġ fuq l-aħħar ta' żminijiet, però l-ewwel messaġġ fuq il-ħatfa. Għax il-ħatfa fiha ħafna xi tajt u hemm ħafna il-biċċa kbira tal-ġisem ta' Kristu jemnu fil-ħatfa tal-Knisja. Però mhux il-ġisem ta' Kristu, il-Knisja kollha għandhom l-istess verżjoni tal-meta. Tifhmu? Tal-meta. Mela. Fl-ewwel Tessalonikin, kapitlu din hija lettra ta' Pawlu. Okay. Alleluja. U tajjeb li nibda ngħid li bħalma ġieli nħobb ngħid, speċjalment illum ovvjament peress li ħanimxu pass studju li din hija ittra li Pawlu kiteb lill-Knisja. Lill-Knisja. Jiġifieri il-poplu qed jindirizza huma diġà Kristjani. Okay? Din hija importanti wkoll li tifhmu meta nitkellmu fuq dawn l-aħħar ta' żminijiet, pereżempju mill-liema punto di vista l-awtur qed jitkellem. Pereżempju meta nitkellmu naraw l-Apokalissi, waqt li jitkellem Ġwanni u qed jagħti xhieda ta' Ġesu, però ħafna drabi l-Apokalissi narawh li Ġwanni jitkellem mis-sema. Alla ħadu fis-sema u jitkellem minn hemm. Pawlu qed jitkellem ovvjament fuq l-art, imma qed jitkellem minn punt di vista ta' għal xem lest għal Kristjan. Issa, qabel ma naqraw l-Iskrittura, il-ħatfa tal-Knisja hawn min jgħid li mhijiex fil-Bibja. Għaliex? Għax hawn min jgħid li l-kelma rapture ma ssibix. Il-kelma rapture bl-Ingliż m'intix ħassiba aħna ngħidula rapture, imma hija l-kelma minn rapio u hemm ħafna fl-Iskrittura anke inkluż fit-Testament il-Qadim fejn naraw Alla jaħtaf in-nies. Jiġifieri ħansemmilkom daqsxejn malajr fuq biex norikom biblikament li r-rapture ilha ssir. Mhix xi ħaġa li qatt ma saret, għalkemm Pawlu l-Apostlu fl-ewwel Korintin kapitlu 15 isejħilha misteru. Però mhux kull ma huwa misteru għad-dinja huwa misteru għall-Knisja. Tifhmu? Ħafna drabi dawk li ċertu misteri huma misteri bħalma qal Ġesu. Hemm il-misteri tas-salta huma moħbija min huma għal min huma moħbija. Għan-nies tad-dinja, imma għall-Knisja huma revelazzjoni.
Għattifmu, ġifiri għad-dinja il-rapture, il-ħatfa, li f'daqqa waħda jinħataflek poplu ta' miljoni, għan nisperaw li miljoni sewa. Għatnejlek nisperaw, ovvjament, għax jekk aħna neħduha fuq l-isem Kristjan, għaw madwar 2 biljuni Kristjani, immaġina u jalla hekk li kollha jinħatfu. Immaġina ġast ix-xokk li ħadiġi fuq id-dinja. Kieku 2 biljuni vera u jalla jkunu dawk 2 biljuni kollha jinħatfu, ħajinħatfu f'ħakka taj, f'tabtiba taj. Immaġina x'ħajjiġri. Għalina jkun ferħ. Imma għalihom li jkunu għadhom baqa' waw, apparti il-biża li ħajkun ġej fuq id-dinja x'ikun żmien ta' ġudizzju fuq id-dinja, imma l-fatt ukoll li jaraw ruxba ta' nies b'ħajjithom sparixxew ukoll ħajkun terror dak waħdu. Immaġina int. Innafet is-suq xi karozzi jew sejjer il-karozza tal-linja u l-belt u d-driver Kristjan. Jew qiegħed fl-ajruplan u l-pilota Kristjan. Jew xi ħadd qed jaqtalek xarek huwa Kristjan. U minflok jaqtalek imnieħrek barra xu. Ħanejlek, il-fatt biss mhux ġej wara, il-fatt biss. Inti immaġina hawn xi ħadd kieku qallek, hawn xi ħadd li kellu f'ħajtu pereżempju xi ħadd miet ħdejk, ċuppu ħdejk miet, hawn xi ħadd kellu dik l-esperjenza xi ħadd miet ħdejk. Xokk taddi minnu meta xi ħadd uħdimu ħdejk. U da ġismu għadu hemm. Aħseb wara f'daqqa waħda kull ma tara l-bies u biss. X'tagħmel tmur tqabbel tqalleb fl-irbies forsi xrinkja? Tiftakar dak il-ħin fil-film ta' Gulliver's Travels meta jew kellha The Ant tal-Marvel, The Ant-Man. Ġifieri arax għata kbira. U kif ħataġixxi il-kapjiet tad-dinja u dawk kollha li ħajkunu hawn u dawk li jinfluwenzaw il-kultura x'ħaj jirrispondu għaliha. Meta għandek miljuni ta' nies sparixxew mid-dinja. X'bliema teorija ħajikkalmaw lid-dinja. X'ħaj jgħidulhom li d-dinja jrid għax tinsiex, apart il-kajos li inti jekk għandek xi ħadd tisuq ajruplan, karozza, train, jinnaf, forsi xi ħadd ikun qed isajjar. U dak il-ħin jinħataf u ż-żejt jaqa' u jaqbad il-restorant. Ara l-kajos li ħajsir. Ġifieri meta timmaġina tibda tħalli l-immaġinazzjoni mhux tiġri bik, tibda timmaġina kif vera iċ-ċans li ħajseħħ l-affarijiet, il-chaos li ħataqa fuq id-dinja f'ħakkatajn. F'ħakkatajn. X'ħajgħidu l-mexxejja tad-dinja? X'ġara dakinhar, min ħajspjegalu? U kif ħajjgħixu l-qpija ta' snin li jkun għadbaqa fuq id-dinja biex id-dinja li jkun għadbaqgħu, in-nies li jkun għadbaqgħu, kif ħajkampaw fil-kumplament ta' qabel ma jiġi tmiem. U tmiem ikun viċin ħafna mbagħad once li rapture sakret, it-tmiem isir ħafna għola. L-iktar li tista' tistenna d-dinja 7 snin. L-iktar. Once il-rapture jiġi, jekk aħna nemmnu jew jekk mhux nemmnu għax irrelevanti. Jiġifieri jekk Kristu ġej fil-bidu ta' tribolazzjoni li tibda mal-firma tal-bini li titkellem fuq Daniel kapitlu 9, vers 27, tat-tempju tat-tielet u l-aħħar tempju fuq l-inlar. Kif isseħħ dik il-firma u jibda jinbena t-tempju, l-iskrittura hemm skritturi x'indikaw li minn hemm tibda is-7 snin ta' qabel l-aħħar 7 snin tad-dinja kif nafuha. Ġifieri l-aħħar 7 snin dak li jgħidulu
the church age. Jew inkella the age of grace, iż-żmien tal-grazzja. Jew inkella wkoll ikun l-aħħar 7 snin ta' żmien tal-bniedem li jwexxi fuq l-art. Those will be the last 7 years that men will rule the earth. That's it. Because after that, no man will ever rule the world again. Wara dawk 7 snin l-ebda bniedem ma jerġa' jmexxi d-dinja. Ġifieri ara kemm ħajġu affarijiet. L-event tal-miġġa ta' Ġesu tant huwa kbir. Jien għamilt żmien kon naħseb li l-event ta' Ġesu hija just one day and everything is over. L-event ta' Ġesu tant ħajġu affarijiet għax huwa event, huwa kollezzjoni ta' bang, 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 bang. Il-moment li tiġi l-ħatfa, jekk jiġi fil-bidu ta' 7 snin ta' tribolazzjoni, ara biex intom tkunu tafu, dawk is-7 snin kulħadd ħajkun jaf meta jibdew. Dawk is-7 snin jibdew skont Daniel 7, skont Mattew 24, il-moment li l-Antikrist jagħmel il-patt bejn Iżrael u l-pajjiżi Arab u l-ġnus għal paċi ta' Iżrael u għal paċi ta' Iżrael u għal biex it-tempju, it-tielet tempju u l-aħħar jerġa' jinbena. Kien hemm l-ewwel tempju, it-tieni tempju ta' Salamun u t-tielet tempju għada. Il-moment li taraw fuq l-news xi persuna li jista' ikun just around the corner a few minutes away. Get ready. Pack your bags. Travel light. Veru, minn hemm ħatibda. Issa, jekk tiġi fil-bidu għandna id-dinja baqla 7 snin. Jekk jiġi fin-nofs ta' dawk is-7 snin, id-dinja jkun għad baqla 3 snin u nofs. Dawk il-3 snin u nofs huma l-ar 3 snin u nofs li qatt u der fuq id-dinja. Għax all hell will break loose. All hell will. Dawk jgħidulhom it-tribulazzjoni l-kbira. Hemm it-tribulazzjoni, hemm il-birth pangs, hemm il-żmien ta' Ġakob jgħidulu, mbagħad għandek l-aħħar 3 snin u nofs tribulazzjoni kbira. Min hemm persekuzzjoni tal-Kristjani, hemm persekuzzjoni ta' dawk li mhux bil-fors huma Kristjani imma ma jridux jieħdu l-marka. Għandek nies li mhux bil-fors mhux ħajjeħdu l-marka mhux għax huma Kristjani, għax bħalma għandek kellek nies ma rridux jieħdu il-vaccine tal-COVID. Mhux għax kienu Kristjani għax jew ma jemnux fiha, jew għax għamlu xi riċerka u qalu isma' whatever. Jiġifieri mbagħad għandek il-kontra. Imma il-kwestjoni di, mhux kulħadd ħajkun qed jaqbel mal-Antikrist. Meta ngħidu d-dinja fil-Bibja ma jfissirx li d-dinja jekk kemm hawn kemm il-Bibja, kemm id-dinja, kemm hawn il-pajjiż hawn fid-dinja. Ħasebejn kemm hawn il-pajjiż hawn. Żgur iktar minn 75. Ejn nagħmlu ta' 150 pajjiżi fid-dinja, mhux mill-150 kollha ħajaqdu l-Antikrist. Hemm minnhom li ma jkunux iridu dawn l-affarijiet fid-dinja, imma xorta ma jistax isalvaw. Tifhem? Allura wkoll hemm ċans li waqt dan iż-żmien ikraħ ħajkollhom iċ-ċans jisalvaw. Imma mbagħad jekk jiġi fl-aħħar jekk Ġesu jew il-ħatfa tiġi lejn l-aħħar, jiġifieri jkunu qorbu l-aħħar 7 snin u pereżempju il-ħatfa ir-rapture u t-tieni miġġa iseħħu flimkien. Meta ngħidlek flimkien mhux fl-istess jiġifieri ġurnata. Jiġifieri ikun hemm xi żmien stipulat imma jkun l-aħħar fl-aħħar sena. Tiġi l-ħatfa u Ġesu jiġi u jiġi dik id-dinja, jsir xi ħaġa msa. Dawk huma teoriji differenti. Irrelevanti eżis aħwa x'nemnu jew x'naħseb li huwa l-iktar korrett dak li jrid Ġesu ħajseħ. L-importanti li jiena u inti nafu li jekk jiena ta' Kristu jiena lest. Kull minnu ta' Kristu huwa lest.
Kun ta' Kristu mhux għax biss inti tgħid jiena nemmen f'Ġesu jew nemmen fil-bambin, imma li inti vera timxi ma' Kristu. Importanti li inti kollok iż-żejt tiegħek ikompli jbaqbaq. Amen? Ġifieri ibqgħu fidili lejl ma' lejl. Ħalli jiġi meta jiġi, anke jekk jiġi pereżempju bħal meta jgħid hawn min jemmen li l-Kristjani ħajgħaddu minn persekuzzjoni. Mhux ħaniċċassa assolutament xejn għax hawn diġà miljuni qed jgħaddu minn turrun persekuzzjoni, m'hemm bżonn nistennew dak is-sabatijiem jew seba' ġimgħa ta' Danjel li jissemma f'Danjel 9. Diġà hawn turrun Kristjani għaddej minn persekuzzjoni. Amen, jiġifieri daw l-affarijiet jiġri meta jiġri, anke jekk ikun hawn il-persekuzzjoni. Meta inti dil-ġimgħa kont qed nara pereżempju meta l-ISIS fortunatament issa sar was qabel kienu ISIS, issa sar was. Is, was. Revelation, you need revelation for it. Anyway, anyway. Il-Kristjani li qatawlhom rashom. Daw qabel ma qatawlhom rashom mill-Eġizzjani kienu Kopti. Kienu tifaħru l-Ġesu fl-aħħar mument ta' ħajjithom. Ma beżawx mill dik il-persekuzzjoni. Jiena u inti m'għandniex nibżaw mill-mewt jekk aħna ta' Ġesu. Amen? Xi darba kulħadd ħajtlaq. Jekk titlaq ippersekwitat tal-Kristu għandek il-Bibja tgħidlek għandek xejdula dik. Kuruna oħra. Il-kuruna tal-martri. Sewwa? Ma msemmenu. Mela imma anke jekk aħna ngħaddu minn żmien ta' persekuzzjoni u l-Kristjani ġie persekwitati għax aħna ma nkunux għadna nħtafna, ma qas nibsa xorta. Għal-raġuni qed ngħidlek għaliex l-Iskrittura għal min jemmen dik it-teorija li wkoll il-poplu tal-Alla ħajkun immarkat. U l-Iskrittura titkellem ukoll kif il-poplu tal-Alla dawk li jemmnu dik it-teorija u hemm x'indika fl-Iskrittura fuq hekk li xorta l-Kristjani ħankomplu nirrenjaw aħlbi. Xorta ħankomplu nirrenja. Ġesu Kristu ma jirrenjax issa, Ġesu Kristu jirrenja fuq kollox dejjem. Amen. Jiġifieri either way l-importanti inti tkun taf li inti qiegħed sew mal-mulej. Amen. Hallelujah, as simple as that. Jekk inti żbaljajt fil-passat bħal kulħadd, issa il-passat għadda. Għandek bidu ġdid qudiemek. Amen. Itgħallem mill-passat mhux tirrepetih il-passat. Amen. Halleluja. Mela, issa. X'ħaj jgħidulhom il-mexxejja tad-dinja meta jkunu raw daw il-miljuni ta' Kristjani nħatfu? Irrilevanti f'liema stat ta' dik is-seba' tiem, seba' snin inħatfu. Fil-bidu, fin-nofs jew fid-dmien. X'ħaj jgħidu d-dinja? Ngħidilkom x'ħajdulhom? Ħanejlikom x'naħseb li hemm ċans li jgħidulhom. Ħatfuhom l-aljeni. Smajtu anti u x'għamlu l-Amerika reġenti? L-Amerika fil-gvern Amerikan ġewwa xejdu dik ġewwa l-White House u anke ġewwa l-Oval Office, imma mhux ġewwa l-Oval Office. Fejn jiltaqgħu il-Parlament tal-Amerika għamlu announcement li l-aljeni vera jeżistu. Għamlu announcement li għandhom fdal tal-aljeni. Li jentqgħu mal-aljeni u hemm aljeni li qed jiġu qed jistudjaw fuq dawn l-aljeni u spaceships li qed jistudjaw, jiġifieri qalu li l-aljeni intaqgħu magħhom, għandhom kuntatt magħhom u għandhom ħafna informazzjoni. Jekk inti intqajt ma' Kristjan ġenwin, intqajt mal-ewwel alien. Issa jekk mhuwiex ġenwin huwa tip ta' alien ieħor, aljenat. Amen. Għax jew tkun jew qed taqbad bid-nar tal-Alla, jew nkella aljenat. Qed tifhmu? Amen. Jiġifieri jew wot, jew ieħor kulħadd aljen, amen. Grazzi Ġesu. Anyway, mela Halleluja. Mela jiena u inti
once li nħadfu, id-dinja ta' f'kaos, il-gvernijiet ta' dinja jridu jagħtu risposta x'kun ġara f'Malta. Immaġin inti Malta, kemm hawn Kristjani. Nemmen li hawn kattolċi li jħobbu lil mulej u nemmen li huma salvati wkoll. Sewwa, kemm hawn min vera jħobb il-Alla, jħobbu l-Kristu għandhom relazzjoni ma' Kristu. Immaġin daw kollha jinħatfu. F'Malta. Tifhmu? Hopefully jkunu fl-eluf Malta, mhux ħanejlek f'miljuni għax ma ħanx laqas aħna miljun. Sewwa? Ma jkunu fl-eluf. Immaġina l-infrastruttura u t-tmexxija tal-governanza ta' min ikun fil-gvern dak iż-żmien x'ħajjagħmel. Meta bosta ħafna mill-ħaddiema tiegħu hopefully jkunu mħatfu għax huma Alla. Qed tifhmu l-chaos li tkun fuq id-dinja? Għalhekk huwa bħalma jgħid Ġesu huwa żmien li bħalu qatt ma der fuq id-dinja. Żmien li bħalu id-dinja qatt ma rat. Dik hija r-rapture da? Dik hija r-rapture. Alleluja, il-ħatfa tal-Knisja. Mela, fit-Testament il-Qadim, minn fejn naraw fil-Bibja ir-rapture, il-ħatfa. Number 1, Genesis kapitlu 5. Naraw l-ewwel persuna li ġiet ħanużaw il-kelma li hija popolari, raptured. Maħtuf. Enoch. Genesis kapitlu 5, il-Bibja tgħidlek li kien għadu żagħżugħ ta' 360 sena. Meta tikkomparaħ mal-kumplament tan-nies li jgħixu madwar 900, da med żgħir. 365 m'għandu jkun xi ħaġa hekk. Żgħir. Jiġifieri dak kien middle age man. Bil-average tagħna llum. Imma inħataf u ħadu miegħu il-mulej dal-mewt qatt maratu. It-tieni Slaten kapitlu 2. Għandna l-ħatfa ta' il-profeta Elija. Dan ukoll ġie maħtuf. Dan qed ngħidu ta' għaliex għax sfortunatament hawn min jgħid li l-rapture mhux vera fil-Bibja. X'mhux vera fil-Bibja li ma Bibja taqra qalbi. Il-rapture ilha tiġri. Il-Kattolċi għandhom vantaġġ għax għandhom ukoll il-Marija li ġiet rapture. Issa, qed ngħid hekk qed ngħid għalija għaliex bħalma ġiriettilkom hawn min jemmen imma m'hemm xejn fil-Bibja, però ma tikkontradixxix il-Bibja, tindunaw? Mela meta hemm dottrini ma jikkontradixxix il-Bibja toqgħodx tagħmel fass fuqhom. Ammen għax Alla x'ħin ried seta' jekk ried u ħadd mhux idu seta' ħata fil-Marija. U l-Kattolċi jemmnu li Ġesu Alla Alla ħabbiruh bil-ġisem. Għandek xi problema fuqha? Mela, il-Kattolċi żgur minn nies kollha tad-dinja żgur għandhom iktar huma jemmnu l-rapture vera teżisti, imma ħafna mill-Kattolċi laqas biss jemmnu fir-rapture. Mela sewwa temmen li Marja ġiet mittieħda mittieħda. U inta tgħid li ma temmix fir-rapture. Mela temm xi ħaġa li mhix fil-Bibja ma temminha. U xi ħaġa fil-Bibja ma temminhi. Għalkemm dak li inti temmen li mhix fil-Bibja u m'għandna l-ebda problema bħala Kristjani nemlu li saret għax Alla kellu jekk irid jagħmilha se tagħmilha, min tgħid li temmen dak li m'hemmx prova tiegħu. U dak li hemm prova tiegħu ma temmlux. Għalhekk daw għalija naħseb u għal ħafna minnkom dom jinstemaw basic. Imma mhux basic ta' għal ħafna Kristjani mhumiex basic. Għal ħafna nies f'Malta pajjiżha mhux basic. Ġifieri tiġinix biċċoċċata ġieli ġejli ir-rapture il-ħatfa tal-Knisja ma teżistix. Jekk Marija hija wkoll parti mill-Knisja, diġà parti mill-Knisja tal-qed. Plus li għandek nies ħanaraw oħra wkoll rapture oħra. Morru hemm qabel ma mmorru l-ewwel Tessaloniki. Morru f'Mattew kapitlu Mattew, Alleluja, verse 20, kapitlu 28, u lej l-aħħar tal-kapitlu, sena ftin, 27, sorry. Kapitlu 27, vers, lej l-aħħar, vers 51. 51. Mela kapitlu 27, chapter 27, ta' Mattew, vers
51. Waraw kemm hija ċara fejn ħanaraw nies eżatt dan huwa kollu dak li jgħidulu bl-Ingliż precursor. Precursor. Għaliex dak li ħanaraw jiġri hawn ħajjerġa' jiġri. Ħajjerġa' jiġri. Sewwa ħanaraw jerġa' jiġri. U għalhekk min joħroġ biċ-ċuċata jiġi jgħidlek ir-rapture ma jeżistix. Anka jekk qatt ma jerġa' jeżisti, jew qatt ma jerġa' jseħħ, diġà seħħ kemm il-darba. Amen aħwa. Diġà seħħ ħafna drabi. Aħseb wara. Jiġifieri żgur mhux argument tajjeb għal dawk li forsi jgħidu ir-rapture ma jeżistix. Però llum il-ġurnata l-maġġoranza tal-Kristjani, il-maġġoranza tal-denominazzjonijiet Kristjani jemnu fir-rapture. U ovvjament, dan mhux għax għandek denominazzjoni għax inti parti minn knisja oħra, jekk inti temmen l-iskrittura dawn l-affarijiet ċari. M'hemm bżonn tkun xi teologu kbir. Sewwa? Mela. Mattew 27 vers 51, sewwa? Inqalb lill-Bible. Okay, ejna naqrawha flimkien. Vers 51. Mattew, għal darba oħra, skużawni qed nirrepeti li nnifsi. Vers 51. U wara il-purtira tas-santwarju ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art iteżżet, il-blat inqasam u l-oqbra infetħu. I love this part of the scripture. Il-oqbra infetħu. Miskin min kunet iservi iċ-ċimiterju dakinhar. Immaġina għaddejjin b'xi funeral ta' Kristjan. Mela il-mejtin iqumu u l-ħajjin imutu. Wow. U l-oqbra nfetħu u għamu ħafna, isma' għadi, iġsma. Ġiluna tajtu li tgħidlek iġsma, jiġifieri fil-ġisem ta' għamu mhux fir-ruħ biss. Stanna ftit, kemm nixtieq li kont hemm naradi. Immaġinaw. Jekk nistgħu nimmaġinaw. Iġsma ta' min? Ta' qaddisin li kienu mietu li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu ta' Ġesu dawn kollha daħlu fil-belt imqazza. Daħlu u deru lil bosta nies. Sfortunatament il-Bibja ma tantx tagħti dettall fuq għadi. Immaġa tara ruxma ta' nies mietu mqajmin jidrulek id-dar ta'. Intom toqgħodu daħsbu dawn l-affarijiet meta taqraw il-Bibja. Immaġina int. Ajma ħej. Kien hemm xi waħda kellek it-tija pereżempju. U qed taller wieħed ħlies ma għandix fejn ħallas xejn u terġa' tiġi d-dar. Jew jien naf forsi n-nannu ħallilek xi wirt u inti jimman naf mort tixtri xi ġojjelli l-biss u dellek reġa' n-nannu ġi għal-wirt. Ġi lura għal-wirt. Ħanejlek, daw nies deru f'ġisimhom ta' fil-ġisem deru. Ġifieri x'sar minnhom daw? Issa tgħidlek daħlu Ġerusalemm. Imma ovvjament bla dubju, għax il-Bibja tgħidlek li meta Ġesu qam miegħu ħafna. Isimgħu nimokkom aħna. Meta Ġesu, il-qawmin ta' Ġesu kien uniku fl-istorja kollha tal-umanità. Ngħidlek għaliex ngħidha di. Għax hawn Kristjani jew hawn nies li jiżżufjettaw b'Ġesu
u jgħidu għajna mill-mod li Ġesu vera għam. Tas kemm għamu li għamu bħalu. Lesa naftit. Kien hawn qabel li għamu vera. U f'Ġesu stess għajjem bosta mill-imwiet. Imma bħalu għatta. Għax meta Ġesu għajjem miegħu il-ġenerazzjoni ta' qaddisin tas-sekli qablu. U għajjem miegħu dawk tal-ġenerazzjoni kollha ta' warajh għax u inti nissejħu aħna mqajma ma' Kristu Ġesu. Hallelujah, we are the people of the resurrection. Hallelujah, that's why dead people, dead Christians do not exist in the currency of God. Kristjani mejtin ma jeżistux f'moħħalla għax aħna il-poplu tar-reżoluzzjoni. Do you know that you will never die? Do you know the deadest that you have ever been is the day before you were born again? That's the deadest you have ever been. L-iktar mejjet li kont mejjet, mux meta l-mami jew n-nanna jew t-seja jew il-mara jew raġel għallek għawja mejjet jew għawja mejjet. L-iktar mejjet li kont hija qabel ma tajt il-Kristu ħajta kien dak. L-iktar darba li kont l-iktar mejjet. Għax is-sint għajjem fi Kristu aħna Ġesu tgħidlek il-Bibja tgħidlek aħna omna ma' Kristu, mhux omna warajh, omna miegħu. Imma miegħu għamu ta' qablu, ta' żmienu u ta' warajh. L-ebda għaw min ieħor fl-istorja tal-umanità ma qatt kien hemm bħal ta' Ġesu. Alleluja, għatu glorja lill-Mulek. Amen. Thank you, Jesus. Mela, vers 53 tgħidlek, daw ħarġu mill-loqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Issa ħammuru l-ewwel Tessaloniki. Mela dat ngħidulkom biex intom taraw li r-rapture il-ħatfa li jinħatfu nies talla u jidħlu l-ġenna. Ovvjament daw li qamu f'Mattew kapitlu 27, daw wara ġew maħtufa u talaw il-ġenna. Isimgħuni aħwa, Kattolċi, Maltin, Protestanti, Evangeliċi, jekk hemm nies, jekk hemm xi talim li Ġesu ħataf nies u daħħalhom il-ġenna bir-ruħ bil-ġisem, mhijiex Marija biss. Enok, Elija, il-qaddisin kollha tat-Testament tal-Qadim, daw kollha talgħu bir-ruħ u bil-ġisem. Jista' jkun għal darba oħra li Marija la tellaqha bir-ruħ bil-ġisem? Jista' jkun. Sempliċiment mhijiex dottrina biblika, però l-possibilità u anke l-probabilità hija hemm. Ma tellifni u żżid li xejn fil-fidi. U jekk Alla jrid, blajnuna Alla u bil-grazzja biss tiegħu, ħajkun hemm miljuni u hemm ċans kbir din il-ġenerazzjoni hija li ħajjitilgħu il-ġenna bir-ruħ u bil-ġisem malajta tal-Arkanġlu, mal-dera ta' Sidna Ġesu fis-smewwiet u aħna niġu mibdula ġisimna glorifikat. Dik hija l-ħatfa. Għalhekk meta Pawlu jgħid misteru, għax tant hemm affarijiet fiha, intom qed daw biss din hija biss introduction ta'. Din hija biss introduction ta' fuq il-ħatfa. U tiġa kważi jenni fuq nofsi ngħid. Di qed tifhmu ġifieri tant hija xi ħaġa tal-glorjuża di, tal-blieħ, aħwa, tal-blieħ. U hemm ċans iva. Sew mill-Iskrittura u sew għal min jemmen ħafna qed ikollhom ħolm anke fil-Knisja, anke madwar id-dinja, qed ikollhom ħolm tal-ħatfa. Issa, xi jfisser? Ifisser apparti li tikkonferma xejn il-Bibja, ifisser li Alla wkoll għadu jkellem il-poplu tiegħu u jista' jkun jagħti każ li tfisser li aħna qrib. U jista' jkun li tfisser li jiena u inti next fellowship. Alleluja. Grazzi Ġesu. Just, jiena u inti irridu noqogħdu attenti fuq ħaġa waħda. Li nżommu qalbna pura u safja. Lix, ovvjament aħrab id-dnub.
tgħix fl-iżbal. Jiżbalja kulħadd imma tgħix fih. Indem malajr. Żomm relazzjoni intima mal-mulej. Mattew 25 kun parti minn dawk l-rajjes li żammew il-lampa tagħhom mimlija biż-żejt. Amen. Kun int dak il-persuna. Amen aħwa? Mela, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 4. Fl-aħħar wasalna fil-kapitlu. Ħanibdew minn vers 13. Ma rridux li ma tkunux tafu l-aħwa fuq il-mejtin. Issa, dil-kelma mejtin, issa naddu għalija. Min jitfixkel fuq għadi, ma issa naddu għalija, ħalli għalis. Biex ma sewdux qalbkom bħal l-oħrajn li għamandhom xtama, mela l-oħrajn mhumiex il-Kristjani, għax aħna n-nattam. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, ekku kol Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidilkom fuq il-kelma tal-mulej, jiġifieri li aħna li nkunu għadna hawn ħajjin għal-miġja tal-mulej, ma marrux qabel dawk li jkunu raqdu. Issa ħataraw, u ma nafx kux ħajkonna ċans idħlu fiha lejla, li hemm siltiet. Hemm siltiet. Ġifieri anke r-rapture waħda tiġa wkoll fiha minna nfisha ħafna events. Ħantikom eżempju. Mela aħna matul is-sena jkollna żewġ konferenzi maġġuri. Dis-sena kienet eċċezzjoni għax imbagħad kellna tal-ICFM, tal-leadership, anzi kellna tal-Eagles ukoll, tal-Eagles where Eagles soar. Kellna 5 konferenzi dis-sena, mamma mija. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Imma aħna għandna żewġ konferenzi maġġuri fis-sena. Holy Spirit Conference madwar April u Faith Explosion Conference madwar Settembru. Meta ngħidu għandna conference, jekk jiena ngħidlek inti ġej għall-konferenza, tgħid li iva ġej. U pereżempju inti tkun ġejt minn xi 25 session ġejt session waħda. Ġejt, imma fl-istess ħin ma ġejtx, qisek. Ma ġejt. Għal benefiċċju tal-kelma ġejt. Sewwa, mela f'konferenza, aħna meta ngħidu inti ġej il-konferenza, jekk irid inkun iddetaljat u kif naqbad ngħid, redundant jgħidula bl-Ingliż, ngħidlek inti ġej il-konferenza tas-sessin ta' filgħodu tad-9, tas-sessin ta' filgħodu tal-10 tas-sessin ta' filgħodu tal-11 nofs, mbagħad tas-sessin tal-5 u tas-7 tal-ewwel ġurnata, mbagħad tas-sessin tad-9 ta' filgħodu tat-tieni ġurnata, mbagħad tal-10 tat-tieni ġurnata, mbagħad ta' inti tgħidlina ġej il-konferenza. Imma fil-konferenza ara kemm hemm sessions, ara kemm hemm events. One conference with many events. U il-ħatfa ta' Knisja u t-tieni miġġa ta' Ġesu, we call it, ħana ndula kelma waħda biss, ħatfa. Ma fil-ħatfa kemm ħajsir affarijiet? Kemm ħajkunu qed iseħħu affarijiet daqqa fil-ħatfa? Da bħal meta inti. Ħana nagħmilkom daqsxejn funny, imma vera. Tgħid li mort inħasel. Le inti ma morx inħasel. Inti l-ewwel mort neħħi l-ħwejjeġ. Umbagħad inħsilt le. Umbagħad ftaħt l-ilma. Umbagħad qatt tistennih sakemm jiġi sħun. Jekk ma tħossi l-kiesa. Umbagħad ma dħalt taħt l-ilma. Umbagħad bajt is-sapun, ix-xampu. U jekk żammejtu f'idejk xorta dik ma ħsilx. Xorta titfgħu fuqek itorrok. Ġifieri one word. Look how many events. Ġesu sallab, di l-istess bħal fil-iskrittura. U Ġesu u salbuħ. Kelma qed. Ġesu salbuħ. Il-mamma mija qabel ma salbuħ u aħluħ ma salib u besqulu u ġibdulu jdejh u taħ bil-ponu għaxru. Salbuħ. Kelma waħdet. Qed tifhmuha? U l-bibja ki. Aħna nidula għax twiled Ġesu. U twili. Ara kemm ġara affarijiet fit-twelid ta' Ġesu. Events.
meta ngħidu event, bħalissa Malta għaddej event ta' ħafna kumpaniji differenti. Event, imma morara ġed iżir ġol-events kemm hemm attivitajiet just one event. Tifhmuha? Alleluja. Mela, 1 Thessalonians kapitlu 4 vers 15. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-mulej ġifieri li aħna li nkunu għadna hawn ħajjin għal miġġa tal-mulej ma marrux qabel dawk li jkunu raqdu. Mela dawk, sena fid. Dan mhux qed jitkellem għal Kristjani reqdin. Daw qed jitkellem dawk għal Kristjani li mietu. Xi ħaġa interessanti, Ġesu fit-Testament ġdid, Pawlu, Pietru, il-Kristjani qatt ma jgħidulhom imitu. Dejjem jgħidulhom jorqdu. Tiftakru Ġwanni kapitlu 11? Meta Marta u Marija mitulhom ħuhom Lażru u Marta marret tikpjan Ġesu. Muallem, li kieku kont hawnhekk hija ma kienx imut. Marta, għalek li mejje. Għakjet juhu nasa ta' bħalissa. X'inhi? Qed tifhmu aħwa? Fil-ktieb tas-Salmi, il-Bibja tgħidlek Alla la jorqod bl-Ingliż nħobb ngħidha. He neither sleeps nor slumbers. Tinidejkom għaliex? Għaliex jorqod biss il-ġisem, l-ispirtu ma jorqod qatt. Anka meta intorqod ukoll ma torqodx. Kemm minnkom toħolmu? Qed nitkellem meta tkunu rqdejn mhux meta tkunu waqfin. Il-fatt li inti toħlom qed turi li ċar int m'intix riqed. L-ispirtu tiegħek ġismek raqad biss. Għal-Kristjan, għax din importanti li ngħidha ħanejda llum il-bidu. Għax hawn min jgħid li meta Kristjan imut, ġifieri imut vera ġifieri il-ġisem miet, li r-ruħ tmur torqod they call it soul sleep. U la jmur il-ġenna u laqas imur l-infern. Dik mhux tagħlim bibliku. Għal turrun raġunijiet. Għal turrun. Number one, aħna dejjem nitalmu kważi l-Kristjani kollha jafu għadi il-Bibja tispjega l-Bibja. Mela inti ma tistax tispjega passaġġ u tagħmel violation ta' passaġġi mod oħrajn. Sewwa, u t-tieni bħalma naraw ċar, Ġesu dak li aħna, dak li Lażru qalulu mejjed, Ġesu kol ma qalhom qed jorqod. Qed tifhmu qed jorqod. U fl-ewwel Tessalonikin ħajjgħidlek li l-Kristjani raqdu, Pawlu qed jitkellem ftakar u qed jirreferi għal min? Għall-Kristjani. Għaliex qed jirreferi għall-Kristjani? Għax dawk li mietu fil-ġisem u ma kellux il-Kristu, dawk huma vera mejtin. Mhux għax huma mejtin fil-ġisem, għax huma mejtin għax mhumiex ħajnħatfu. Ħajnħatfu biss il-ħajjin. Il-ħajjin fi Kristu. Qed tifhmu? Apparti minn hekk, pereżempju, ħanidikom għaliex ukoll ma nemminx fid-dottrina falsa li jgħalmu b'kull rispett. Jehovah's Witnesses, Seventh-day Adventists u oħrajn bħalhom. B'kull rispett lehom. Jgħalmu li meta bniet Kristjan imut, ruħek torqod. Jiġifieri inti laqqas taf li inti teżisti. Meta jiena norqod jiena naf li neżisti. Mhux l-ewwel darba nature calls in the middle of the night. Għawet jaqbad xi ħadd, qbadtu xi ħaġa? Xi kultant nisma' il-beraq. Anke meta jkun maltemp fuq barra. U fuq ġewwa. Inkun rieqed imma kollox qed nisma'. Mela mhux rieqed. Kollha smajt madul il-lejl. Xi kultant tisma' x'għud minnkom tisimgħu pereżempju xi ħadd jisserra s-siġar madwar il-lejl. Inti mhux suppost rieqed kif qed tisimgħu jew tisma' ħadd u taħseb li ġejja xi xita fuqek.
And mhux suppost riqed. Amen. Ġifieri riqed fil-ġisem anka ruħek ma tkunx rieda, xorta tisma' xorta aware. Infatti ħajdkom parentesi żgħira. Meta xi ħadd ikun f'koma, xorta evanġelizzawlu. Xorta tolbu fuqu. Xorta jdulu fuq Ġesu. L-Ispirtu tiegħu xorta tisma'. Apparti li inti tista' titolb biex iqum, imma jnamlu ma tiegħek ma jqumx. Qabli fil-ġisem barra ma tara xejn, imma f'ġisem ġewwa tgħid qed isejjaħ l-isem ta' Ġesu miegħek għax qed titlob miegħu int. U dejjem jiġifieri għalhekk what you see is not what you get. There is a lot that we don't see and you are getting. The spiritual world is much bigger and more real than the natural world. Id-dinja spirituali hija kbar u iktar reali mid-dinja naturali u viżibbli. Amen? Mela, Ġesu jgħidilna ċar meta Lażru qalu li kien mejjed għallhom huwa rieqed. Issa hawnhekk Pawlu jgħidu dawk li raqdu. Ġisimhom biss kien mejjed fil-qabar, issa jiddependi. Immaġina inti pereżempju missieri. Missieri miet 11 sen ilu kważi. Jien ma naħsibx li baqa' traba x'imkien. Ħanidu hekk jew parti minn ġismu mumkin ma baqa. Jew għadhom ma. Kemm hawn minnkom intkom għandkom oħt Mario? Amen. Hawn nies li intom tafu lilhom issejn nagħmlu mat li kieku jiġi dis-sena l-mulej. Jieħu l-ħatfa. Ġisimhom ħajjiġi ma mhux hekk il-ġisem li huwa mfarrak taw kollu tmermiru hekk jew biċċa l-ewwel. Ġesu għalhekk qed ngħidilkom dan huwa event kbir. Ma nistgħux moħħna ma jistax jimmaġina il-Kristjani biss ta' Malta li mietu ta' Malta. Li ġisimhom daw jekk għandu ma nafx kif Alla ħajamilha, imma Alla xejn impossibbli tinsinx li Alla huwa l-Alla tal-univers. Kif għamilha? Kif għamlu l-univers? Sewwa, kif poġġihom il-pjaneti mingħajr ma jaħbtu ma' xulxin? Tifhem kif għamilhom il-bot biżżejjed biex la waħda la tkun viċin wisq biex taħraqna u laqas il-bot iż-żejjed li aħna nifriżaw. Ix-xemx. Kif għamlu Alla xejn impossibbli. Imma immaġa il-ġisem missieri jekk Alla jrid, meta tiġi l-ħatfa, ġismu mhux ruħu, ġismu ħajjingħaqad ġieli rajtu Avengers. Pereżempju ta' Iron Man kif pereżempju l-armatura tiegħu tibdejna tifhem? Daw il-films jiena jispirawni bda nara ħafna Bibja fihom. Tifhem? Hekk ħajġri ta' kull ġisem ta' kull Kristjan. Għal dawk li bietu fil-baħar. Marqa kilhom il-ħut u mort tixtri l-ħut hawn kiltent. X'ħajġri? I'm using my blessed imagination. Għax Ġesu jgħidlek li daw il-risma ħajqumu. Kif? Nafu li ħajqumu isma glorjużi. U ruħhom fejna? Ġejja mal-mulej. Għalhekk jiena nħobb ngħidlek, Ġesu Alla ma jaħli xejn. Alla ma jaħli xejn. Ġismek li xorta tittuħu ħsiebu, mhux ħajnħela, anke jkun ilek fil-qabar 50 sena, jew eluf ta' snin, mhux ħajnħela. Għax meta Alla ħalaq dak il-ġisem, Alla ħalqu biskop li jgħix għal dejjem dak il-ġisem. U għadnub li erdu u għamillu terminu fuq, xejn ma ħajnħela minn ġismek. Jiġi mibdul all-right, jiġi ġisem glorjus, sewwa. Issa, ħankomplu, l-ewwel Tessalonikini, tieħdu pjaċir aħwa. Interessanti dan it-tagħlim, vera interessanti, taf. Għadna introduction ta' di. Għadna introduction. Mela, vers 15 nerġgħu.
Dan ngħidilkom fuq il-kelma tal-mulej, jiġifieri li aħna li nkunu għadna hawn ħajjin għall-miġja tal-mulej, ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Mela dawk Kristjani bħal missieri, bħal ir-raġel ta' Su, oħt Mario, minn hawn minnkom kellkom familjari li mitu fi Kristu. Ammok li inti wassalt għalej Kristu qabel ma mietet. Daw koll ismawha. Ma daw l-ewwel ma ħajqumu fir-rebċe. Tal-bliħ men. Daw l-ewwel ma ħajqumu fir-rebċe. Għaliex il-mulej innifsu mal-kmand, mal-leħen tal-arkanġlu u tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Ġisimhom qed jirreferi, għaliex qed jirreferi għal ġisimhom. Għax jekk inti tmur vers 15, vers 14 ara xi tgħidlek. Jekk aħna nemmnu li Ġesu mietu qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu fil-Ġesu. Issa hawnhekk jgħidlek jiġbor. Imbisimgħu xi tgħid pereżempju fin-New King James, għax jiġbor tista' tfissirha żewġ affarijiet. Jiġbor tista' tgħidlek qisek xi ħaġa waqgħetlek u ġbartek. Jew nkella jiġbor pereżempju ġabra. Gathering. Sewwa, imma isimgħu għadi. Verse 14. Ara xtejn. Tgħidlek. For if we believe that Jesus died and rose again, even so God, ismawa, God will bring with him. God will bring with him. Now, let me tell you another revelation. Do you notice that one time is talking about Jesus and at one time is talking about God? Who's coming in the clouds, Jesus or God? Jesus, who is God. Hallelujah, the Alpha and the Omega. Hallelujah. Mela, if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. Son of David, are they sleeping with Jesus or they're with him? Their body is on earth. Ġisimhom huwa fuq id-dinja. But their spirit and their soul is with God already. Ftakru, jiena u inti jridu nixbħu il-Ġesu f'kollox. Fl-ispirtu jiena u inti tiġa nixbħu l-Ġesu. Imma x'baqalna biex inkunu nixbħu bħal-Ġesu aktar? Ġisem glorjus bħal ta' Ġesu. U l-ewwel Korintin kapitlu 15 jitkellem kif ġisimna ħajġi mibdul f'ġisem glorjus biex inkonna ġisem, number one m'għandekx għalfejn toqgħod tmur il-ġim għalih. Sewwa u mbagħad titilfu wara xahar. U laqqas ikollok għalfejn titla' bibien u titla' fuq aeroplani. Għax il-ġisem glorjus ta' Ġesu, il-ġisem tiegħek li ħajkun jiġi glorifikat. Mokkuma, aħna spiritualment iġi glorifikati ma' Ġesu. Spiritualment. Aħna spiritualment l-ewwel Korintin 6 vers 17 tiġa ħaġa waħda ma' Ġesu. Min huwa maqut ma' Kristu huwa spiritu wieħed miegħu. Ġisimna għadu bħalissa li jżomna fil-problemi, fil-challenges. Sewwa, imma once li Ġesu jiġi, dak ġisem mbagħad ma jibqax ikollok iktar problemi għax ħajsir ġisem tal-ġenna. Hallelujah. Praise God. Umbat bħal ma kont inħobb ngħid, umbat tistgħu tgħidli ġisem. Għax umbat ikolli ġisem glorjus. Amen. U tkun qed tgħid xi ħaġa skritturali. Ġisem glorjus għandek. Glorja lil Ġesu. Amen. Mhux qed nirreferi għal issa, nirreferi għal il-mument li Ġesu jiġi u ġisimna jiġi metamorfo, mibdul, trasformat biex jieħu ġisem li jista' jgħix fil-ġenna. Qed tifhmu aħwa? Mela Ġesu ħajġib miegħu il daw kollha li
تجاهد ميو. كيف نعرفوا اللي تجاهد ميو؟ مروا في كتاب بتاع فيلبين. فيلبين هللويا كابيتل 1 فيلبين 1 أرى وش شدين فيرس 21 عليا الحياة كريستو والموت ربح. يقعد نبقى هاي في الجسم ده نفسر اللي عندي نات الفروت الشلطياي. شنعمل؟ شنقبض نعمل؟ ما نعرفش. ننسب بي حالتين. منها واحدة ننتم ونكون مع كريستو. استنى فيه يو تنتم يو تكون مع كريستو. جفري يو ننزل الجسم والسبيرتو تياي يمر مع جسم. يو منها الأخرى يكنب أنا يشوف دان الجسم إنه تاو نيجي في دان الجسم. برانك من دان برا من دان الجسم باولو يتي شرط نعيش ما نكون في البريزنت ده جيسو كريستو. إما نبرفيري على الساتي دي من الفلبيني لنبقى نعيش في دان الجسم نخلي يكون أخيار عليكم. أنت في هو وياك أنت أتيش الكريستو ما عندكش الفاي تمور قبل زمينك عشان لهم لاندو بيان الخيتك أمين والجلوريا اللي تستطيعيه تعطيه فوق الأرض. بك هتجيب له جلوريا بيجي باللي أنت توتع البيانتلا فوق خيتك. أمين. ملا باولو يتيت يكينا موت دال جسم موت immediatamente al كم عدنا خاي إن كنا عدنا إن كنا immediatamente في البرزنس ده كريستو دال جسم بيش لي يموت. الأول كورنثين كابيتلو 5 تناروا ملاير مروا ملاير كابيتلو 5 استنى فتيت نحسب التيني كورنثين هم مر في التيني كورنثين قالش believe it or not من نوتس كلها اللي عندي أرى 1 2 1 2 ده كله ما بريتكايتكم شيء منه just the title rapture. قالش خافنا فايت فورسليين أنا هودون for granted أم خافنا أم برا أم خافنا نقص وانك في الكنيسة أم خافنا نقص تعرفين. allora dan هو basic خلي انت كلك بياتافورما سودا. قالش نمن لمتى البني يموت ياك انت كريستو تمر 100 immediatamente. انت لك علاش هتمر 100 immediatamente عشان تيجي كنت 100 قبل وداك يا الله ما يفردوا لا بدا بني ده. امين هللويا. تين كورنثين كابيتلو 4 فيرس 1 لا ضربة على خنينة اللي احنا ندن المستيرو ما نعطوش قلبنا هنا بس سلاخر من فيرس 16 عليك ما نعطوش قلبنا عشان اريك البني ادم تبرا يتحسر اما البني ادم تجوا يتجدد من يوم اليوم. ادع شيء تدباتية تاعنا تعسى تخيل نكبر تا جلوريا بلا إيس على ديم ليلنا اللي ما نخرسوش لين الخويتش اللي يدروا إذا لي داوك اللي ما يدروش داوك اللي يدروا ما على زمين قصير داوك اللي ما يدروش وما ديم. احنا نعرفوا تاني كورنثين كابيتلو 5 فيرس 1 ليك الدين التندة تلامارة تاعنا في الأرض تتجرف تعرفوا جسمكم كله كمنكم كلها كما احنا دين التندة هتتجرف. احنا عندنا دار اخرى ما مش هوملس ولا اس نخش رقدة طويلة سكم جسو يجي في اسمه من تندة على تندة على الدار تلا. احنا عندنا دار اخرى مخدومة مش بالدين مع شغل تلا على دايم في السماء. احنا في دين نتنادو نشنقوا من شنقة اللي نلبسوا فوق دين لمارة الجسم لمارة الأخرى السماء أشياء نلبسوا دين ما نستبوش عروانين. احنا لقدين في دين التندة نتنادوا إنه مبية كيف احنا عليك ما ردوش ننزل إذا نلبسوا أخرى من فوق بيش الجسم اللي يموت
jinxtorob mhux mill-mewt, mid-dut, mill-ħajja. Alla stess sawwarna għal dan u li tana r-ran tal-Ispirtu. U dik hija part 1 tar-rapture. Ħadtu peġi? Tallimtu xi ħaġa? It is even just one simple title, rapture. It's just one simple title, rapture. Ikkalajri blajna talla nkomplu l-ġimgħa d-dieħla. Ejn nitolbu għaw xi ħadd illejla lill-passer jiena irid inkun żgur li jekk Ġesu ġej. Irid ikun żgur li jiena ħinħataf miegħu u ħajħodni. U jekk inti m'intix tiegħu mhux ħajjeħdok. U laqqas jekk tmut qabel ma jiġi m'intix ħad tidħol il-ġenna għax biex tidħol il-ġenna tkun għamiltu s-sit u s-sadvatur ta' ħajtek. Don't miss heaven. Timmissjawx il-ġenna. Għaw xaħat l-lejla li passer il-lum nixxina ta' ħajt il-ġesu. Jol namel dedikazzjoni ġdida l-mulej minn qalbi. Għaw xaħat minn kommu l-idej. Għaw xaħat jixidati ħajtek il-Kristu. Tixtieq titwilet minn ġdid, kun żgur li insalvat. Jekk minn tiżgur li insalvat, kun żgur il-lejla għaw xaħat l-idej. Għaw xaħat baxxi raskom. Amen. Kulħadd jitlob miegħi dak li għalejtu idejkom u dak li intom fuq YouTube, televiżjoni u Facebook. Ejda talba waraj jessa stess. Ejda minn qalbek. Jekk tejda minn qalbek, inti immedjatament tkun salvat, ismek miktub fuq kiteb tal-ħajja, nubitek maħfura u inti mwilet minn ġdid. U issa d-destinazzjoni tiegħek mhux l-infern, imma l-ġenna, l-ħajja ta' dejjem ma' Kristu. Ejda talba waraj minn qalbek. Missi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi Ġesu tal-imħabba tiegħek. Mulej qaddis. Nemmen fik b'qalbi kollha li inti s-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Nemmen li inti libentella li mittalija fuq is-salib. Batejt għad-dubit kollha tiegħi. Mulej Ġesu int ħadd fuqek il-mart kollu tiegħi, is-saħħta tiegħi. U permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Ġesu salvani. Kun int il-mulej tiegħi, kun int is-salvatur tiegħi. Imlini issa stess bl-Ispirtu Santu u għatini l-kuraġġ biex ngħix għalik mulej. Illum nemmen li jiena ta' Ġesu, jiena tiegħek mulej. Jiena niċħad l-għadu d-demonju d-dnub, niċħadhom minn ħajti. U minn qalbi nitolbok aħfilli mulej. U kol minn qalbi naħfer lil kull min weġġani, lil kull min offendini, lil kull min naqasni naħfrilhom mulej. Abba missiru mberikom mulej Ġesu, mberikom. Grazzi Ġesu. Għatini grazzja biex jina nibqa mimli bizzejt tal-Ispirtu qaddis tiegħek. U qalbi safja u pura qudiemek, kompli naddafni u ħsilni bid-dem tiegħek kull kelma qaddisa tiegħek. Għal-glorja tiegħek missier. Fisem Ġesu. Amen. Għatu ċabxi pari kbira il-mole aħwa. Halleluja. Ejjan umu. Halleluja. Aħwa ta' YouTube u Facebook, daw kolla li intom kontu maħna nispera li għattu pjaċi minn dan il-kelma. U għatan suġġett sabiħ nkompluħ bl-għajna talla l-erba li ġej, jekk Alla ma jbiddilx il-pjanijiet. Ma il-xerja dal-messaġġ ma xaħat. Ejja naqat maħna kol nar ta' 4 u nar ta' 6 fil-7 ta' valaġija u l-ħat fil-ħodu fil-10. Is-saxħax fil-mulej, zomma jnek fuq Ġesu, kompli jimtela bl-Ispirtu Santu u z-żejt talla. Halleluja u tħares lura. Il-futur tijak fi Kristu huwa sabiħ. Il-passat għadda ma tista' tagħmel xejn. Issa għandek futur fi Kristu. Ejx għal-mulej u wettaq il-pjan li Alla għandu għal ħajtek. Pija, jekk inti qed fuq YouTube, għamel like fuq il-messaġġ tagħna, għamel subscribe għat-channel u xerja l-kelma tal-mulej. Bekk inti tkun ukoll ikollok sem li l-kelma tal-mulej tiġi mifruxa madwar Malta u Għawdex. Npaċi magħkom, God bless you. Halleluja. Halleluja. Amen aħwa.